Inselmilkom kom sinjuri xandir jallumet jissir mill-librerija tal-Università ta' Malta san nitkellmu dwar l-underclass. Għada teżisti l-underclass għaw Malta. Il-mistieden tiegħi huwa il-professur Andrew Azzopardi fost oħrajn. Nirringrazzjakom li qed issegwu. Innum naraw kif il-faxxa tal-underclass hija magħmula minn nisa u rġiel maqbuda fl-imġiba u ambjent distruttiv. Nis li jsofru infern fej jisibu ftit li xej soluzzjonijiet għal ħajja aħjar. Dawn huma nies maqbudin f'sitwazzjonijiet li minnhom ma jistgħux joħorġu għax ma jafux kif. Jispjegaw li dawn huma sitwazzjonijiet li m'għandhomx kontroll fuqhom u għalhekk inħalqet il-faxxa ta' dawn il-fidmi tas-soċjetà li ħafna minnhom jaċċettaw is-sitwazzjoni tagħhom fis-skiet. Waqt li jevitaw responsabilità personali. Illum nagħtu ħarsa lejn il-faxxa magħrufa bħala underclass. Sib nies illi għaddew minn xi trauma fil-ħajja tagħhom illi ma sabux l-ħajnuna. Ġifieri, u allura inti ssib ruħek tipprova titlassellun immisu x'għad tdellek ix-xi ħammija u da u allura met tipprova taqbad ma dal-sellun u hu qed jgħidu lek għandek is-sellun ħanini xi jekk inti trid tavvanza tavvanza hemm l-edukazzjoni u jekk jiena ġej minn familja fejn missieri u ommi u nannuwi u nanti u taqabilhom kollha kienu ma jagħtux kas l-iskola jew kellha kollha għaddew minn esperjenza ta' violenza domestika jew kellha kien hemm faqar enormi. Hija inkredibbli, jiġifieri u dawn in-nies jibqgħu hemmhekk. U allura hekk l-istat jibqa' joffri sistema edukattiva li ma materializzax li hemm dawn it-tip ta' persuni għaliex inha li hija soluzzjoni waħda minnhom hija l-edukazzjoni. Allura jkunna problemi. Allura daw il-persuni din il-faxxa tikber u qed tikber iktar issa b'mod enormi u sproporzjonat kważi biex ngħidlek bil-barranin. Underclass qed nitkellmu fuq nies li prattikalment tkun ħafna diffiċli, prattikalment diffiċli issa biex jirkupraw fil-ħajja biex jgħixu. Tal-inqas bl-ajjar mod possibbli. Jeżistu. Naħseb dejjem kienu jeżistu u dejjem baqgħu jeżistu. Għax tiddependi ħafna mill-upbringing ta' dik in-nies, dependi mill-aspett edukattiv ta' dak in-nies, dependi kemm huwa format, dependi kemm hu motivat biex u jipprova. Ġifieri jiddependi minn ħafna affarijiet. Però ovvjament mhux kulħadd tkun faċli għalih. Diskors wieħed ħafif jintqal imma mhux daqshekk wieħed biex issir. Il-faqar kroniku għal tul ta' żmien huwa kawża għall-kunċett tal-underclass. Il-kelma underclass hija frażi li tintuża għal dawk in-nies li forsi jkunu għaddejjin minn problemi f'ħajjithom illi ma jirnexxilhomx jaslu fejn ħadd ieħor forsi jkun wasal. Jinkludu anke invisible barriers illi sfortunatament n-nies residenti tagħna ikollhom u li jiffaċċjaw matul il-ħajjithom. U għana kemm jista' jkun nippruvaw niffaċilitawhom il-ħajja tagħhom, ġifieri diġà għandhom problema kbira bil-ħajja bil-background tagħhom, aħseb wara meta mbagħad tkun is-soċjetà stess illi tikkrea dawn l-invisible barriers li qegħdin ngħidu biex jilħqu dak li laħaq ħadd ieħor. Underclass għalija huwa dak il-grupp ta' nies li disregarding social status, jew educational background, financial levels, ikunu grupp li għal ħafna raġunijiet fis-soċjetà huma marginalized, għandhom ċertu diffikultajiet li jekk tara l-general population mhumiex dawk id-diffikultajiet li kulħadd isib. It's just jishom to the specific group, unfortunately. Għandi bżonn nagħmel biċċa xogħol, dar nisbaħ, inneq waqqaf,
najt persona niġbru, ma qed nifmux qed nagħmlu aħna u la kuntratt ta' xogħol, u la nafu x'ġara tal-aħħar, u la protezzjoni, u la jaf kemm se jaqla, u la jaf hekkux jitħallas. Ġifieri, u allura dan il-faqar, ġifieri faqar u esklużjoni soċjali huwa kbir. Father Hillary jitkellem pereżempju li mhex il-Millennium Chapel huwa wieħed mill-aktar żgħażagħ attivi li naf, Father Hillary, għal-kem għandu u il-fuq minn 80 sena. Ma ġifieri, nies li għadhom imorru għax-xirja. Għaliex ma jistgħux inqalgħu, ma jistgħux inqalgħu minn dik is-sitwazzjoni. Ġifieri, nies li għaddu minn violenza domestika, ir-raġel ma jkunx irid iċċed id-dar, inti trid toħroġ minn hemm għaliex ma tistax tibqa' hemmhekk għaliex qed tisir violenza, inti għandek it-tfal, inkam m'għandekx, ġob m'għandekx għax toħseb it-tfal, id-dar għadha tifuqu, il-kas il-qorti jdu mit-sena, nippruvaw il-medjazzjoni qed tidher ċarli mhux qed taħdem u nibqgħu. Ġifieri għandna sistema illi mhux ġifieri għandna sistemi fis-soċjetajiet li mhux qed jaġevolaw biex in-nies jinqalgħu minn hemm, imma donnu nibda ngħid jien u nibda nissospetta b'mod ħażin kważi. Ngħid imma forsi konvenjenti li jkollna dal-grupp għaliex dawn jitħallsu iktar bil-baxx fil forsi dawn iktar jagħmlu jkollhom iseftrunna daw għaliex xogħol li nitolbuhom jagħmlu se jagħmluh mingħajr paroli għax beggars ma jistgħux naturalment jgħidu. Ġifieri, u tibda tinkwieta. Dawk fil-faxxa tas-soċjetà magħrufa bħala underclass ġeneralment m'għandhomx xogħol regolari u għalhekk isibu mezzi alternattivi biex jiġġeneraw id-dħul. Ix-xogħol full-time ma jiggarantix ħelsien mill-faqar, iżda xogħol mhux stabbli jew regolari ġeneralment joħloq faqar kroniku li huwa kawża tal-underclass. Ħafna drabi aħna m'aħniex se mmorru bil-bandiera fit-triq. U ngħidu isma' jien għandi dil-problema. Imma ħafna drabi meta ssir tafu għall-persuna tibda jsek you connect the dots waħdek. So it starts from home, sort of. Ejjew għalmenu nisimgħu għal dak li jkun. M'hemmx għalfejn nagħmluha tal-bravi u naqbdu nagħtu parir left, right and center billi tisma'. Meta tibda tisma', il-persuna l-oħra tibda tħoss iżjed komda biex tiffaċċja r-realtà tagħha. U taċċetta r-realtà tagħha. Ħafna drabi n-nies ma jmorrux għall-għajnuna minn barra social stigma and so on so forth, għax huma stess ma jaċċettawx li għandhom problema biex ngħidlek u għandhom bżonn għajnuna. Dik jisom ma jaċċettawx. So if we accept them, they will accept themselves. And in turn, by accepting themselves, they will seek out help. U kif qed inti we forget the aspect of prisoners, di tapplika għal kulħadd, tapplika għalija u tapplika għalik. U minn qed isegwi. Semmejt ix-xirja u naf li hawn madwar Malta ħafna food banks u hekk. Imma din jidher li jiena mhix sassolvi s-sitwazzjoni hija xi ħaġa temporanja ħafna meta tagħti xi ħadd xirja tal-ġimgħa. Mhix sassolvilhom il-problema. Allura dawn in-nies aħna nippretendu li għandhom jiġu għax-xirja kull ġimgħa ħajjithom sħiħa. Kif taħdem eżatt il-bicċaċa? Ġverina, kultan nara, per eżempju, kważi nifirħu li nfetħet soup kitchen, ġveri, meta niftħu dawn il-postijiet, hija konferma li aħna tinfallu, u xek, ġveri aħna nonfqu aktar minn biljun euro fis-sena, mhux miljun, biljun euro fis-sena. F'servizzi soċjali, f'benefiċċji soċjali, flus għall-volontarjat għall-laqdiet dan kollu. U xi ħadd jgħid li tonfu aktar minn biljun euro fuq inħduha fuq medda ta' 5 snin ta' leġislatura, ġifieri tkun infaqt 5, 6, 7 miljuni. X'7 miljuni jiġu fuq medda ta' 5 snin għax iktar minn biljun fis-sena. Għall-popolazzjoni ta' nofs miljun li mhux kollha għandhom il-problemi, imla ħafna inqas għandhom problemi. U tibda tgħid imma possibbli fejn qed imorru dawn il-flus. Kif aħna mhux qed naqlawhom minn hemm? U għadha mill-affarijiet li naħseb li qed jiġri huwa li l-politika soċjali tagħna tant tinsab fi kriżi, aħna għandna tant diffikultajiet qisu bħal meta jkollok vapur illi mhux laqat ma' post wieħed, mhux ittaqab minn post wieħed, imma bidej ittaqab minn kullum kien. U inti tipprova, issolvi di t-toqba, tiftaħ lek dik, tiġdik, toftaħ, u m'aħniex qed insolvu, kull ma qed nagħmlu qed nippruvaw bikkra narmu l-ilma minn ġodha l-vapur kbir.
it will hold on for a bit, imma daqt setajja. U għanek għanna situazzjoni fejn għanna l-faqar materiali, għanna l-working poor, nis li jaħdmu ma jibqaw faqar, għanna l-kirjitolijin esagerati, għanna nis li għanna qrati li jdumu biex jiddeċidu ċerta każijiet, allura jżommu l-nis imdendlin, għanna problemi fejn it-tfal. Jisiru rikorsi biex jitfali sifru per eżempju, ma mu jidumu tlet xhur biex jinataw risposta mill-qrati jistgħu xi ħor. Għandna nies li qed imorru li jgħixu barra li jgħixu literalment fuq bank barra jew ġo karozza jew ġo shelter. We just can't handle it. U allura aħna nibdew nifirħu li ara minna din. Jiena għalija hija disfatta bħala fakultat nippruvaw ukoll naħdmu ma' dawn il-postijiet biex mhux biss tinata l-ikla imma nsibu s-soluzzjoni għalfejn in-nies qed jiġu u qed jiddependu mix-xirijiet jew mill-ikliet f'dawn il-postijiet biex insolvu l-problemi. Imma ngħid imma jiġifieri what is holding us together? Jiġifieri għaliex nibqgħu b'dawn il-problemi li nafu x'inhuma u nistqar ngħid li nafu kif nistgħu nsolvuhom u nibqgħu għaddejjin hekk għaliex. Mhijiex faċli għal dak li jkun qed jgħixha. ċiħu dan nejdu ma dan li bħiet jippajaxek. U jgħam xaħġa, għaw xaħġa. Mux faċ li tajda, xil l-bnidem. L-istoria tal-bnidem u għabil sekun jaffa. Għara l-pajis li huwa tant resourceful u li aħna jekk persuna taħdejna ħafna drabi jkollu bżonn toqm ta' żejt jew bot piżelli, aħna nieħdu gost natulu. Għalfejn ma nibqgħux nagħmlu għadin, għalfejn qed nitilfuhom dawn ngħidlhom jien dawn il-xintilli, dawn l-affarijiet żbieħ li jagħmlu komunità tajba li inti tħossok seren, illi jekk għandek puncture sissib minn jgħinek. U qed nibdew nitilfuha dik li għaġ, ġifri aħna qegħdin nibdew nitilfuha. Qegħdin nitkellmu fuq problemi, pereżempju, fejn ħadd ieħor ma jkollux l-istess drittijiet li forsi jiena jew int għandna f'din is-soċjetà. Eżempju bażiċi jumħa jinaf bħal banek, per eżempju, fejn iva, kollhom problemi biex jiftħu kont, per eżempju l-bank, problemi bl-insurances ta' karozzi, li forse ma jkunx jistgħu jiġu insurjati. Diversi problemi, jew ġifieri kull persuna għandu l-bagalja tiegħu meta jiġu hawnhekk. Jiġu b'bagalja problemi li naħseb li jekk ma jkunux nies bħalna li nifaċilitawhom dawn il-barriers jispiċċaw jew inkella nkunu aħna stess li rġgħinna daħħalnihom fil-ambjent ta' kriminalità. Ħafna drabi meta naħsbu fuq solidarjetà issa deħlin f'din il-fażi le, deħlin fil-fażi fejn nibdew niġbru għall-laqdiet u nejn u dan kollu. Seb ħafna drabi naħsbu li qed inkunu qed nitkellmu dwar flus. Ovvjament hemm min għandu bżonn il-flus, jiġifieri mhux qed niċħad dik dak il-fatt għalkemm ma nixtieqx li nibqgħu niġbru flus sempliċement biex jistgħu nagħmlu insurance għalin anfusna. U allura jiena naħseb illi l-element fondamentali tas-solidarjetà huwa li aħna nirrealizzaw li weħedna ma nistgħux ngħixu. U jekk aħna niżmantellaw il-komunitajiet tagħna, jekk il-komunitajiet tagħna aħna ma nagħtuhomx importanza u ma nippreservawhomx, mhux jibqgħu hemm bħal ġnien. Jekk għandek l-isbaħ fjura, jekk dik il-fjura ma saqqijiex, jew ma tagħtihiex il-nutrijenti, jew ma tagħtihiex dak li għandha bżonn, l-attenzjoni li għandha bżonn, anki daqsxejn fjura tispiċċa u l-istess aħna. U allura noqgħdu attenti, ġifieri billi nibqgħu ninvestu fil-komunitajiet tagħna, billi nibqgħu ninvestu fin-neighborhoods tagħna, billi nibqgħu ninvestu fil-familji tagħna. Fejn il-familji huma tajbin għax kultant ikun hemm bżonn ukoll twarab mill-familja meta l-affarijiet mhumiex tajbin. Biex nassiguraw ruħna illi dan it-tajjeb li nistgħu nġibu minn xulxin minn ma' xulxin ikun possibbli. Għaliex fl-aħħar mill-aħħar jiena għalija l-ħajja qed hemm biex
nkun ferħan, u l-target tagħna għandu jkun li nkunu ferħanin. U nkunu ferħanin billi ħadd ieħor ta' madwarna, dawk ta' madwarna, ukoll ikunu kontenti. Allura jiena dan awgura li nagħmel hekk ukoll, I practice what I preach, li nipprova li l-komunità ta' madwari nipprova nagħtiha kemm nista' biex huma jkunu aħjar u jiena nkun aħjar ukoll. Aħna għandna bżonn nifhmu illi f'dan il-pajjiż kollox qed isir, jiena jgħidu ma sarx, kollox qed isir ivvalutat fuq il-flus. U ma ninsewx ħaġa illi aħna f'dawn l-aħħar 7 snin, issa mhux qed ngħid għax inserta l-Gvern Laburista, ma mhux għax hija x-xuda, imma inserta l-Gvern Laburista. Dawn l-aħħar 7 snin ġraw diversi affers, waħda minnhom kien is-sekolarizzazzjoni. Jiġifieri aħna il-Knisja li hu tajjeb, jiġifieri l-Knisja ma baqgħetx tikkmandana ma min ikollna sess, meta jkollna sess, ma għax tikkmandana jien naf li tobbligana u tpoġġina giltri għax ma mhux il-qudiss il ħadd. Jiġifieri kien hemm bil-mod il-mod din is-sekolarizzazzjoni aħna ma bqajniex, il-Knisja ma baqgħetx tiddomina il-mod kif ngħixu. Dik hija tajba, l-Knisja posta hija taħdem man-nies tissapportja l-parroċċa dak kollu importanti. Però mbagħad ġara inħoloq fejkom li ħafna drabi jiġri. Ġifieri meta nissekularizzaw meta l-Knisja jew il-reliġjon partikolari ma tibqax dominanti, ħafna drabi dal-fażi ta' sekularizzazzjoni jsir joħloq fejkom u jkun hemm daqsxejn kriżi ta' valuri. Għaliex inti tibda tgħid qabel kont tgħid isma' jiena ma naqbilx mal-Knisja fuq innaf il-pożizzjoni tagħha fuq divorzju, imma għandek istituzzjoni li ma taqbilx magħha. Fil-mument aħna nibdew induru ma ngħidu il-kejl tal-valuri fejn hu. It-tajjeb u l-ħażin, min se jiddeterminaw? Se jiddeterminaw il-politiċi meta inti tara il-mandra wara l-oħra li ssir. Il-politiċi meta tara kif jittrattaw jitkellmu ma' xulxin ġol parlament u ġol kumitati tal-parlament. Allora inti tibda tfittex u ddur u tispiċċa li ma tibdix issib punta referenza, aħna qegħdin f'dik il-fażi. U minħabba li qegħdin f'dik il-fażi aħna ovvjament tibda tgħid isma' jiena ngħixha li għan-nifsi. Jien li interessani wa fejn jien jien. U allura xiġri mill-komunità, niġi nitmella, jien hekk uriet flet, hekk uriet biċ-ċart, imma nagħmel ma nħallix flet, imma ntella 4 flettiet jew 5. Għax għala bibi jien li se nagħti d-dawl il-taħdejja. U naħseb dħanna f'dik is-sistema fejn il-flus jikkmandawna, fejn il-ġid sar il-punt ta' referenza tagħna, sar kważi r-reliġjon tagħna. U allura dik hija problema. So irridu naħseb jien nażmu x'qed jiġri. U nduru ftit lura u ngħidu ma x'kien jiffunzjona qabel. X'kien hemm tajjeb li kien jiffunzjona qabel. Ġiri inti li qed tgħidli li l-ġid qed jikber f'ċertu faxex u li di l-underclass qed tikber ukoll fl-istess ħin. Di l-underclass u sigura l-aspettattiva l-ħaġa illum biex tgħix sar kedda għaliex inti. Illum ma tgħix fuq il-ħobs u l-ilmaw u għaxi xi pakkett ħalib u dan kollu inti llum trid tikol il-laħam, illum titorġ il-restaurants, illum titilbes il-ħwiejjeġ ta' ċerta make u llum titmur sifer. Ġifieri inti l-aspettattivi tagħna huma kbar. U allura meta inti l-underclass dawn il-grupp fis-soċjetà li they are struggling jibdew jaraw illi huma mhux se jilaħqu, ovvjament, waħda mill-modi li jippruvaw jagħmlu hija illi jagħmluha permezz ta' mod illeċitu wkoll. Ġifieri il-crimes isiru minn kull livell tas-soċjetà. Tibda l-ħajja tal-kriminalità. Mhux awtomatika u mhux għal kull ħadd jew tkompli. Hekk kif il-klassi tal-ħaddiema jew working class sabu l-opportunitajiet ta' impjieg u edukazzjoni fl-aħħar 20 sena u llum il-working class saret middle class, il-klassi ta' taħt jew underclass qed tiżdied. Din hija l-faxxa tas-soċjetà magħmula min-nies fuq id-dipendenza tal-benefiċċji mill-Gvern, dawk il-familji b'nuqqas ta' impjieg għal ġenerazzjoni wara oħra u żvantaġġi oħra li ma jistgħu jirkupraw qatt.
Hemm ħafna fatturi jifhem, speċjalment jagħni ħdu mill-qasam tar-rajs, per eżempju. Dal-marginalized group li naħmu aħna magħhom huma nies li daħlu l-ħabs u bħalissa għadhom iservu dik is-sentenza tal-ħabs. Issa lan tagħna huwa li daw wants li joħorġu jerġgħu jintegraw fis-soċjetà and they start to build up as they are building currently here through RISE a settled, you know, law-abiding life. Però hemm ħafna fatturi both socially and psychologically. Socially fis-sens ta' hemm ħafna stigma, unfortunately. Stigma li minn banda s-soċjetà tifhimha minn banda x jekk dal-persuna għamel ħażin, kif nista' nerġa' nafdaħ? Jew jekk dal-persuna, I don't know, ikun hemm dik that lack of trust li ħad tkun backfiring ħafna. Però minn barra dak l-aspett li, you know, mhumiex se jsibu employment daqshekk faċli anke rigward housing biex jieħdu xi loan. Daw kollha huma minħabba l-fatt li s-soċjetà ma tantx terġa' tafdhom daqshekk malajr. Aħna nafu li hemm ċertu nies li dejjem forsi semejna l-food banks, dejjem jifittxu daw il-postijiet, forsi mhumiex f'din il-faxxa, imma forsi huma viċin, imma mbagħad hemm nies ġenwini li jsofru fis-silenzju xi tgħidilhom minn dawk. Iva u ħafna tbatija li ġifieri jiena. Kultant se kważi jekk tibda taħseb dik kważi disperazzjoni, ġifieri. Il-volum ta' tbatija li hija kbira u ħafna nies m'għandhomx xorkis u kif qed tgħid int mhumiex biss grupp ta' nies ma nies across the board li qed ibatu għal raġunijiet differenti, ġifieri problemi familjari, mart, diffikultajiet biex ilaħħu finanzjarjament. Harassment fuq il-post tax-xogħol, ġifieri mart fil-familja, ġifieri nies li qed jistennew it-testijiet minn barra, ġifieri ħafna tbatija. Li kollhom emozzjonijiet differenti u bħalma semmejt qabel li kollhom dik il-bagalja tqila. Isek tagħmel minn kollox b'dik il-persuna biex tara b'liema mod inti tista' tgħinna biex dil persuna eventwalment tgħix ħajja normali bħalma ngħix jiena u jgħixu n-nies li jgħixu fis-soċjetà. Hemm majnuna, speċjalment illum il-ġurnata, għandna ħafna awareness. Però jiena nemmen li xorta dak li jkun jisu jistħi biex ngħidlek. Dik il-ħaġa li jisek mela s-soċjetà ħadd tagħmel timbru fuqi. Jiena jisni qed ninvita dik it-timbru fuqi. Allura jibqgħu lura. L-importanti imma li dak is-support ikun sostenibbli. Per eżempju, jitqassam l-ikel. Huwa tajjeb li bniedem it-tieħi jkoll, jitqassam it-tieħi l-ikel, imma trid ukoll timmotivah biex darb'oħra m'għandix għalfejn għatik l-ikel jien, imma s-sinti trid tagħmel xi ħaġa biex dak l-ikel iġġibu. Però għal kull ċirkostanza, għal kull minn fejn ma hu s-support għal minn ma jaħdimx għandu l-unemployment benefit minn disabilità għandhom ukoll, mart mentali għandhom l-għajnunit ukoll, nies fil-qasam ta' drogi għaw l-għajnunit ukoll, nies fil-qasam nidħlu fil-vizzju tal-alkohol u tal-gambling għaw l-għajnunit ukoll, nies fil-qasam nidħlu fil-kriminalità għaw l-għajnunit ukoll, nies li daħlu fil-kuntest ta' violenza domestika għaw l-għajnunit ukoll. Għal min jagħmel il-violenza domestika għaw l-għajnunit ukoll. Għajnuniet mhux mawx f'dan il-kuntest, però jista' jkollok kemm ikollok xorta għal ċertu nies jibqa' mhux biżejjed. Il-problemi jvarjaw.
l-affrit mjomx faċ laqqas għal persona illi ma mess mal-ħabs aħsab wara ma betta jikallek persona illi għandu iva, għandu problemi soċjali u in addition anki sentenza fuq rasu. Numru sostanziali. Proporzjon ta' Maltin li huma il-ħabs jew missew mal-kriminalità, x'inhu l-proporzjon taħseb li ġejjin minn din il-faxxa li qed nitkellmu fuq għalhom? Proporzjon huwa naqawi għaliex statistika jgħidu ftituriet li ma 70% min jiet il-ħabs kellu xi ħadd fil-familja li kien il-ħabs li allura ċirku ħanejtek kriminalità fil-familja ikun għadu hemm. Huwa fatt magħruf li l-ulied fiħa joħdu ħafna minn dak li jaraw fil-ħajja tal-familja tagħhom u hekk jaraw dan il-kuntest huwa ċans hemm ċans kbir li bniedem se jidħol fil-linja tal-kriminalità. Missier li kien il-ħabs ma jistax jgħid illi bnu bni. U tattent għax tista' tmur il-ħabs xejlu int dejlin mhux il-ħabs kont. Meta aħna nippruvaw ngħixu ngħinu l ħadd ieħor ikun ferħan, ferħan mhux neċessament sejħu, mhux biex dana għandu l-mart, ma naħsibx tistenni qiegħda seħoq tidoq il-kumbajja, imma jekk inti ferħan ġifieri fis-sens li tgħinu li jgħid vera għandek dik l-isfida, imma sa mmorru lunch break ta' nieħdu ftit nitkellmu ftit dan kollu. Li persuna straħet u persuna qiegħda aħjar fl-ambjent tiegħek toħloq a feel good factor, it-rabżof tgħidli x'inhi, imma kollettivament happiness rabżof, kuntentezza, serenità rabżof. Allura meta inti qed tgħin il-ħadd ieħor, nafru tinsta ma daqsxie egoista ma miex ta' meta inti tgħin il-ħadd ieħor hija investiment għalik ukoll. Kulħadd irid jifhem li it's a two-way thing. Il-fondazzjoni jew l-organizzazzjoni fejn inti qed tmur biex allajnuna huma ħajjnuk per huma ħajtuk it-tools. It's from the other receiving end, aħna tajnik it-tools, qednilek kif l-aħjar tuża daw it-tools, però issa inti trid tagħmel dak l-extra mile. Għana għandhom u l-ek idejk, pero inti trid timxi. Knowledge is power, le kif tmur il-klixe, knowledge is power vera. Ġifieri il-qari, l-istudju, l-inti tinvesti fik innifsek, l-inti tinvesti fil-ħiliet tiegħek innifsek, l-inti tinvesti fil-kwalitajiet tiegħek. Mhux ħadd injuran, mhux ħadd injuran. Jiena dejjem ngħid l-istudenti ngħidlhom ċaru tont. Dak li jiena rnexxi li nagħmel fil-ħajja tiegħi, jirna xillu jamlu kulħadd, ma ġifieri għaliex li trid huwa li tkun trid. U allura dan huwa importanti, ġifieri l-appell tiegħi anke huwa diffiċli biex tistudjaw, anke huwa diffiċli għaliex forsi l-familjari ma jħeġux lilek biex tistudja. Ġifieri importanti li tfittex is-soluzzjoni tiegħek fil-kotba, fil-qari, fl-istudju, fit-tagħlim. Dak huwa passaport fenomenali illi jagħtikom il-kontroll tal-ħajja fil-ħajja tagħkom. Allura ninkoraġġikom illi tinvestu f'dan u ninkoraġġixxi wkoll is-sistema edukattiva li ma tinsiex illi fis-soċjetà hemm gruppi differenti li jitgħallmu b'mod differenti. Ħalli kulħadd ikollu verament iċ-ċans. L-edukazzjoni tibqa' is-soluzzjoni. Hawnhekk qegħdin fil-librerija tal-università, dawn il-kotba qegħdin fuq l-iskaffa għax għadu ħadd ma ġie għalihom. Ġifieri dik hija challenge li qed nagħmel. Ġifieri jew fil-xkafef tagħna hawnhekk hawn ħafna materjal hawn ħafna kotba u tindunaw kemm hija sabiħa li inti titgħallem. Hija forza kbira. Għal ħafna minna forsi il-klassi ta' taħt jew l-underclass hija faxxa ta' soċjetà li ma narawx u ma naħolmux li teżisti. Ħafna minn dawn in-nies jibqgħu sikta dwar iċ-ċirkostanzi tagħhom għax lanqas biss jistgħu jifhmu it-traċedji li ħakmuhom. Temmen li l-problema tal-underclass tinsab f'pajjiżna u x'nistgħu nagħmlu biex din il-faxxa tas-soċjetà issib l-għajnuna meħtieġa. Ibgħat il-kummenti tiegħek permezz tal-WhatsApp. Grazzi li segwejtu il-programm illum. Taqblu
li għat għaw underclass għaw Malta ibbatu messaċ fuq numru li jider fuq l-screen. Jina li għahog għal Net TV u nishtiqilkom il-lejli tajjeb.